Islim għalikom. Aħna niċċelebraw il-5 ħadd tal-Għid il-Kbir, is-silta li ħanisimgħu fil-Vanġelu tambjentana fl-aħħar ċena tal-Mulej Ġesu, fejn Ġesu flimkien mad-dixxipli tiegħu qiegħed jitkellem u jurihom minn xiex huwa se jgħaddi. Huwa jaf illi bil-passjoni, bil-mewt u bil-qawmin tiegħu huma sejrin jitfixklu. Għalhekk ħajjgħidilhom tħallux qalbkom titħawwad, emmnu falla u emmnu fija wkoll. Il-waqt id-diffiċli tal-ħajja tagħna anke dan iż-żmien li aħna qegħdin ngħixu fih jista' jkun żmien li jaqtanna qalbna, żmien li jħawwadna, żmien illi nsaqsu ħafna mistoqsijiet. Huwa żmien ukoll li forsi l-ħsibijiet wasluna għad-dubji anke fuq dak li huwa ta' Alla, anke fuq il-protezzjoni ta' Alla u anke dubji u mistoqsijiet f'xulxin. Ejjew inħallu dan iż-żmien illi jkompli jikxef il-waqt id-diffiċli tal-ħajja tagħna, illi jkompli jikxef id-diffikultajiet illi bħala familja, bħala soċjetà nistgħu ngħaddu minnhom. Imma jkunu waqtiet illi jgħinuna biex inkomplu insibu t-tama tagħna. Ġesu li jidher qudiemna bħala triq, bħala l-ħajja, bħala l-verità. Ejjew ma naqtawx qalbna u nkomplu nduru lejn il-Mulej Ġesu ħajkunu l-kuraġġ tagħna. Ejjew bħala familja nkomplu nsibu il-mumenti tat-talb tagħna fejn dawn lilna jagħmlulna ħafna kuraġġ, fejn il-Mulej Ġesu ikun preżenti fostna. U ma San Ġorġ Preka fil-mumenti diffiċli tal-ħajja tagħna nkomplu nsibu l-kuraġġ tagħna f'Ġesu u miegħu ngħidulu Sinjur Alla, jiena għandi bżonnok. Tħallux qalbkom titħawwad, Ġesu jirrepetija kemm il-darba din u ejjew ngħiduha lil xulxin, tħallux qalbkom titħawwad, ejjew nemmnu f'Alla u nafdaw fih. Jista' jkollna ħafna affarijiet li jfixkluna li jaqtgħuna qalbna, imma jekk aħna nwiżnu lil xulxin, jekk aħna nagħmlu kuraġġ lil xulxin, nkun qed nresqu lil xulxin lejn Ġesu. Ejjew nitolbu għal dawk li dan iż-żmien taħawwadhom, għal dawk li qed jagħmlu ħafna mistoqsijiet. Ejjew nitolbu lilna nfusna biex nagħmlu kuraġġ u ma nqtgħux qalbna. Tħallux qalbkom titħawwad.